Il-Gvern ħabbar li se jkun qed jagħti għotjiet lit-turisti li jirriservaw kmamar f'lukandi Maltin u Għawċin tul is-sajf li ġej. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet. Fil-fatt il-Ministru Bartolo spjega li għas-sajf li ġej mal-35,000 turisti barranin li jirriservaw kmamar f'lukandi Malti b'mod dirett se jingħataw għotja ta' flus mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu abbażi tal-istilel li tħadda lil-lukanda. Turist li jażel lukanda ta' 5 stilel se jkun qed jingħata għotja ta' 100 euro, dak li jażel lukanda ta' 4 stilel se jkun qed jingħata 75 euro, filwaqt li turist li jażel lukanda ta' 3 stilel se jkun qed jirċievi 50 euro. Intant permezz ta' din l-iskema, il-lukandi li jipparteċipaw se jkunu obbligati jirdoppjaw dawn l-inċentivi. Dan ifisser illi persuna li bbukjat f'lukanda tal-5 stilel ser tkun qiegħda tibbenefika minn għotja totali ta' 200 euro. Persuna li bbukjat f'lukanda ta' 4 stilel ser tkun qiegħda tibbenefika minn għotja totali ta' 175 euro, 150 euro, skużawni, u persuna li bbukjat f'lukanda 3 stilel se tibbenefika minn għotja totali ta' 100 euro. Dawn l-ammonti se jkun qed jintefqu f'akkomodazzjoni, ikel jew xorb jew inkella servizzi oħra anċillari illi joffru l-lukandi. Il-lukandi li wkoll jissottomettu pjan ta' reklamar sabiex jixbdu lejhom it-turisti fi żmien xahar se jkunu qed jingħataw budget allokat lilhom skont in-numru ta' sodot li għandhom. Dawn huma skemi li l-ewwel nett qegħdin naraw kif bl-aħjar mod possibbli aħna ser nkunu qegħdin ninvestu il-flus. Iżda aktar minn hekk huma skemi li ser qed jiġġeneraw il fuq minn 50 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Intant il-Ministru għat-Turiżmu ħabbar skema oħra b'investiment ta' 3 miljun euro li tolqot lill-operaturi tal-ivvjaġġar biex ukoll ħajru lit-turisti jażlu lil pajjiżna bħala id-destinazzjoni tagħhom. Dan l-investiment se jkun qed ikopri żieda f'promozzjoni u arranġamenti li diġà hemm fis-seħħ sal-lum. Din l-għajnuna tingħata biss jekk it-turisti jivvjaġġaw lejn Malta u Għawdex. Fil-fatt il-Ministru Clayton Bartolo sostna li diġà jeżistu arranġamenti ma' operaturi turistiċi li ġejjin minn diversi pajjiżi. Sa issa diġà hemm madwar 75 arranġament ma' operaturi turistiċi li ġejjin minn diversi pajjiżi fosthom dak ir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza, l-Italja, il-Belġju, l-Olanda, il-Lussemburgu u anke diversi pajjiżi fil-Lvant tal-Ewropa. Dawn iż-żewġ skemi jagħmlu parti mill-pjan 20 miljun euro li ħabbar il-Prim Ministru ftit tal-jimilu biex jiġu attirati aktar turisti lejn pajjiżna. Fuq nota separata relatata mat-turiżmu, il-Ministru għat-Turiżmu ħabbar ukoll il-linja tal-ajru Czech Airlines li hija l-linja tal-ajru nazzjonali tar-Repubblika Ċeka se tkun qed tittir lejn pajjiżna.